Meta Marija marret għand Eliżabetta, hija marret ukoll biex tivverifika biex tara għaliex sewwa l-anġelu. Għaliex x'qalilha l-anġelu meta derilha f'Nażaret. Alla int ser tkun omm Alla. U jekk trid prova il-qariba tiegħek Eliżabetta ukoll ser ikollha tarbija. Għax għal Alla jgħidilha l-anġelu ma hemm xejn li ma jistax isejr. U Marija, oħtna fil-mixja tal-fidej, tmur għajn Karem għand Zakkarija, għand Eliżabetta biex tmiss bidejja dak li qalilha l-anġelu. U tikkonferma illi il-kelma impossibbli ma teżistejx fil-vokabularju ta' Alla. Bibtijaj. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr. Kemm għandna bżonna bibtijaj, eżis saċerdoti, eżis studenti, poplu tal-Alla, li nisimgħu din il-bxara tajba illi għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr. Anke jien l-isqof tagħkom jeħtieġ li nismagħha u nismagħha kuljum għax ikun hemm waqtijiet li jkunu tqal. U kien rridu prova illi għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr anke dejn iċ-ċelebrazzjoni ta' dolodu. Tal-150 sena minn meta twaqqaf dan is-seminarju f'din id-dioċesi. Dioċesi żgħira ħafna. Imma għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr. Minkejja iċ-ċokon tagħna għal grazzja tal-Alla dan is-seminarju matul dawn il-150 sena kemm kien għajn ta' barkiet. Iktar minn 600 saċerdot, 616 ħarġu minn dan is-seminarju. Mhux għal għawdex biss. Għal grazzja tal-Alla il-Knisja għandha wkoll din id-dimensjoni missjonarja u għalhekk irid insellim ukoll lis-saċerdoti li trawmu f'din id-dar tal-formazzjoni u llum qegħdin jaqdu lill-mulej u lill-Knisja il-bogħod minn Għawdex. Iktar minn 6,000 student bħalkom ħadu il-formazzjoni tagħhom fis-seminarju minuri tagħna. Mhix prova dejn illi għal Alla m'hemm xejn għax kieku bil-kalkoli tagħna tal-bieraħ u tal-lum kieku ngħidu isma' is-seminarju ma kienx ikun possibbli f'din id-dioċesi. Imma aħna nemmnu li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr. U dak li aħna uritna minn ta' qabilna nimpenjaw irwieħna biex ngħadduh il-ta' warajna. X'inhu s-seminarju ħbibtijiet? X'inhu s-seminarju? Jiena li dolodu fid-dawl tal-kelma tal-Alla ninterpreta s-seminarju bħala dak il-post illi jgħin lill-bniedem jaraf illi mhux għar-rimi anke kif tkun żgħir
ikun hemm waqtiet fejn hemm studenti li jeqtew qalbhom. Anki aħna l-kbar. Ikun hemm waqtiet fejn aħna naħsbu illi hemm ħajt qudiemna impossibbli. Is-seminarju dolodu nixtieq nippreżentawlkom bħala dik id-dar tal-formazzjoni illi tgħin lill-bniedem ħalli jikber fil-konvinzjoni illi għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Li int m'intejx impossibbli. Dan jgħod għall-iskola għas-seminarju minuri. Għalikom eżis għallima kollaboraturi tagħna fil-Ministeru tagħna għax is-seminarju minuri huwa estensjoni tal-attività tal-Knisja. Aħna rridu ngħinu lill-istudenti tagħna ħalli ikomplu jiffurmaw lilhom infushom u joħorġu jekk hemm bżonn mill-qiegħnet l-abilitajiet tagħhom. Għax hawn studenti illi jeqtew wieshom għaliex jaraw tragwardi illi jgħaddu, jaħsbu li jgħaddu il-ħiliet tagħhom. Aħna rridu ngħinukom eżi studenti lilkom u dawk li ġejju warajkom temnu fikom infuskom. Temnu li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr. Is-seminarju minuri huwa wkoll skola vokazzjonali fis-sens wiesa' tal-kelma. Aħna rridu ngħinukom tiskopru il-vokazzjoni tagħkom u kemm hemm minnkom eżi studenti illi tħossu ispirazzjoni fil-ħajja u kieku mhux għax ikun hemm xi ħadd jimbuttakom jagħmlilkom il-kuraġġ teqtew qalbkom. Aħna rridu ngħidulkom għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isejr u tirnexxu fil-vokazzjoni tagħkom. Imma s-seminarju huwa wkoll is-seminarju tal-kbar fejn jiġu formati dawk iż-żgħażagħ il-ġuventu li l-mulej qed isejħilhom għas-saċerdozju. U x'inhi il-missjoni tagħna, is-saċerdoti, li nagħmlu l-qalb lil min qata' qalbu. Li nixelu l-fjamma tat-tama lil min tilef kull tama. Lil min iħossu ċkejken ma jiswa xejn u ngħidulu int Alla jħobbok, int tiswa ħafna f'għajnejn Alla. Din hija l-missjoni tagħna eżistijiem. Aħna nafu illi hemm bnedmin ħutna illi jaqtew qalbhom mhux biss mill-ħajja imma jeqtew qalbhom ukoll li jistgħu iwieġbu bil-fedeltà lil Alla. Naturalment għax konxjej mill-limitazzjonijiet tagħhom. Aħna lil dawn irridu ngħinuhom u għalhekk is-seminarju irid ikun dar ta' formazzjoni illi lilna tħarriġna fl-arti ta' discerniment. Fl-arti ta' discerniment. Meta Marija tmur ant Elisabetta, dak huwa parti mill-proċess ta' discerniment li kienet qed tagħmel Marija. Marija mhux biss semet il-kelma, imma riedet ukoll tivverifika ir-realtà. U bħal Marija, intom u jien ukoll ikollna bżonn illi nistħarġu x'inhu jgħidilna Alla. Ħabib tiegħi. Allura il-missjoni tagħna s-saċerdoti
hija dik li jnejnu li l-bniedem żgħir u kbir jagħmel dan id-discerniment. Għaliex, ħbib tiegħi? Għal Alla mhux kollox iswed u abjad, mhux kollox iswed u abjad. Kif sfortunatament ġieli nippreżentaw. Aħna m'għandniex riċettej miktubejn fil-kexxun. U allura li l-bniedem li jiġi għandna jokrob għat-tama noħorġulu r-riċetta prefatta. Mhux hekk. Falla hemm ħafna sfumaturi tal-grace. U dik id-discerniment li aħna rridu niskopru x'inhi ir-risposta tal-bniedem individwali quddiem dak li qed jitlob minnu Alla. Għaliex jekk aħna naraw biss abjad u iswed u f'munej, inkun qegħdin nagħlqu ħafna bibien tal-grazzja li tista' tittrasforma tibdel lill-bniedem. Għaliex x'inhu id-discerniment li tant jitkellem minnu il-Papa u għandi bżonnu jien u għandkom bżonnu intom u intom ukoll eżis saċerdoti. U ma nilagħbux mad-discerniment, ma nilagħbux mal-Ispirtu tal-Alla. U fil-proċess tad-discerniment għandna għajnuna aħna, għandna l-għajnuna ta' min Alla appoġġja biex jenna, għandna l-għajnuna tal-Papa. U fid-dioċesi jien nipprova nkun ukoll għajnuna tagħkom, speċjalment għalikom is-saċerdoti, biex tagħmlu d-discerniment. Id-discerniment personali u bħala ministri li tgħinu tagħtu dan is-servizz lill-poplu tal-Alla. Għaliex veru, hemm ir-regoli ġenerali, ir-regoli ġenerali. Imma dawk irridu napplikawhom fil-konkret, fl-istorja, fiċ-ċirkustanzi li l-bniedem ikun qiegħed jgħix. Hawn trid tkun l-abilità tagħna, mhux li niddikjaraw l-abjad u l-iswed. Id-discerniment qed nikkwota l-Papa x'jgħid fl-eżortazzjoni apostolika Amoris Laetitia li nixtieqkom taqrawha u tapplikawha. Id-discerniment jiftħilna toroq ġodda. Id-discerniment jiftħilna toroq ġodda biex ngħinu li l-bniedem iwieġeb bil-fedeltà qalb il-limitazzjonijiet tiegħu jew tagħha. Id-discerniment jenna napplikaw dak li hu prinċipju ġenerali fil-partikolar. U x'in ninżlu fil-partikolar hemmhekk l-indeterminazzjoni tikber. San Tomas. Bil-bambina għalhekk sejħilna, u għalhekk iridna fis-seminarju mhux biex nitalmu bl-amment, imma biex aħna bl-għajnuna tat-tagħlim arkubtejna quddiem Alla nitalmu dill-artej li tgħin lill-bniedem fil-mixja tiegħu. Illum festa liturġika ta' San Carlo Borromeo. San Carlo Borromeo kien kooperatur biex ipoġġi fil-prattika ir-riforma li xtaqet il-Knisja
U dan nixtieq li anke s-seminarju tagħna jenna biex aħna npoġġu fil-prattika it-tiġdejt li trid il-Knisja illum. Imma San Carlo Borromeo kellu bħala motto humilitas l-umiltà. U bħalma il-Verġin imbierka tħalli l-umiltà tagħha tkanta dak l-innu sabiħ tal-Magnificat għaliex rat kemm Alla huwa kbir minkejja iċ-ċokun tagħha, eżisti jgħid. Ejjew aħna wkoll nitolbu lil Alla quddiem dan il-misteru, meta ngħid misteru mhux biss il-misteru tal-Alla, imma l-misteru tal-bniedem, jenna nikbru fl-għarfien tal-arti tad-discerniment. Biex mhux biss ngħinu lill-individwi jagħmlu rida tal-Alla, ngħinu lill-Knisja li aħna ministri tagħha tagħmel ir-rida tal-Alla, imma ngħinu wkoll biex ikun hemm discerniment tal-proċess storiku li qegħdin ngħixu illum. Għaliex fl-istorja, anke jekk kien istorja laika, hemm is-semina verbi. Hemm il-preżenza tal-grazzja. Titkun il-grazzja tal-Alla li tenna ħalli aħna ngħinu toħroġ fid-dier din il-grazzja u ngħinu biex ikollna soċjetà li tagħti glorja lill Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.